L-Evanġelju. Illum inkomplu nitkellmu fuq l-Evanġelju. Jeħtieġ niftakru li meta nkunu qed nisimgħu il-qari tal-Evanġelju, il-mulej stess ikun qed ikellimna. Huwa jkollu dejjem xi ħaġa xejdilna brabta mal-ħajja li qegħdin ngħixu llum. Din il-kelma bil-qawwa tal-Ispirtu hija bħaż-żerriegħa tal-mustarda li tissemma fl-Evanġelju li tikber f'siġra kbira. L-istess il-kelma ta' Alla trid tikber fina u tmexxilna ħajjitna. Quddiem Alla li jkellimna ma nistgħux nagħmlu ħaġa oħra ħlief nisimgħuh fis-silenzju. Fis-skiet nilqgħu lil Alla li jkellimna u li jistedinna biex ngħixu ħaġa waħda miegħu. Tajjeb ukoll li nagħmlu mument ta' skiet wara kull qari biex id-dialogu tagħna ma' Alla jimmatura fis-silenzju. Fit-tmiem il-qari, is-saċerdot jgħid il-kelma tal-mulej. Aħna nwieġbu tifħir lilek Kristu. Din it-tweġiba tesprimi mhux biss ir-ringrazzjament tagħna, iżda l-ammirazzjoni tagħna lejn Ġesu li semmalna l-kelma u li aħna ffehmniha u ħadna gost biha. Wara, is-saċerdot ibus il-ktieb tal-Evanġelju. Dan il-ġest jesprimi l-imħabba tagħna lejn Kristu li kellimna, kif ukoll ir-rispett u l-qima tagħna lejn il-ktieb li fih il-kelma ta' Alla għalina. Min taħt l-ilsien, is-saċerdot jgħid bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Dan ifisser li l-kelma ta' Kristu hi s-salvazzjoni tagħna li tirbaħ u teqret il-qawwa tal-ħażen li hija ssarna.